Permezz tal-programm Dinja Waħda bil-kooperazzjoni tal-Bank of Valletta ma' 6,000 tifel u tifla din is-sena setgħu jesperjenzaw l-ambjent naturali iktar mill-qrib. Dan il-programm ta' BirdLife Malta huwa wieħed immirat għal tfal ta' bejn 3 u 16 sena u anke lejn studenti adulti u 80% tal-iskejjel lokali jipparteċipaw fih. L-an tal-programm huwa li jiżra fit-tfal sa minn età żgħira imħabba u rispett lejn dak kollu li huwa ambjent naturali u li tagħmel minn dawn it-tfal adulti iktar responsabbli u sensittivi lejn is-sbuħija tan-natura, b'riżultat li jkollna dinja aħjar. Barra minn hekk il-programm jaħseb ukoll biex itejjeb il-landscaping fil-fakultajiet edukattivi u joffri lill-iskejjel opportunitajiet għall-istudenti biex jagħmlu esperjenzi fil-beraħ. Ġonna Dinja Waħda huma spazji taħdura fejn it-tfal jistgħu josservaw il-biodiversità u jkunu huma stess parteċipi billi jiżiraw u jmantnu speċi indiġeni għal pajjiżna. Dan il-programm ilu mwaqqaf mill-1994 u kien mexxa kampanja għal protezzjoni tal-Pitir Ross. Tul is-snin, il-programm ħoloq ukoll għarfien dwar il-konservazzjoni tal-flora u l-fawna u l-abitat naturali.